Infetaħ l-ewwel ċentru ta' matul il-jum għal persuni bid-dimensja fejn silem Għawdex. Dar Padova ser tkun qed tilqa' sa massimu ta' 10 persuni f'daqqa u toffri ambjent adattat u sikur bla turġien u bir-railings u b'tamir adattat fejn l-anzjani jistgħu jqattaw il-jum tagħhom. Il-koordinatur taċ-ċentru Daniel Grima fisser kif il-ġurnata tal-anzjani mhux se tkun waħda monotona, anzi pjuttost bil-kontra, e kif se jkunu organizzati attivitajiet li jġeddulhom il-memorja. Aħna bħala tim se nkunu qegħdin nevalwaw il-klijent x'kien iħobb jagħmel, x'kienu il-hobbies tiegħu u nippruvaw niskedaw il-ġurnata kif kien qattaħħa il-persuna. Biex ngħidu hekk, jekk il-persuna kienet tħobb tagħmel xi gardening sessions jew cookery, nippruvaw norganizzaw dan it-tip ta' attivitajiet. Se jkun hemm ukoll servizz ta' occupational therapist li tiggwida lil care workers kif għandhom iqassmu l-ħin. Dan iċ-ċentru se jservi ta' wens mhux biss għall-anzjani iżda anki għall-familjari tagħhom, kif da se jgħin itaffi l-pis tal-persuni li jassistu lill-anzjani. L-anzjani tagħna jkollhom servizz ta' kwalità però fuq kollox biex nagħtu għajnuna u soljef lill-membri tal-familja tagħhom u wkoll anke lill-bqija tal-komunità fil-kuntest ukoll tal-proġett ambizzjuż li qegħdin nagħmlu ta' Dementia Friendly Communities. Is-Segretarju Parlamentari Ġustin Karwana qalet li dan iċ-ċentru infetaħ permezz ta' ftehim bejn il-Gvern u l-Knisja wara li sar xogħol estensiv biex l-ambjent ta' dan il-bini jiġi mibdul f'ambjent li huwa dementia friendly.